din hija sera ta' pożittività fejn iċċelebrajna ix-xogħol eċċellenti li sar f'dan il-Kunsill Lokali minn dan il-Kunsill Lokali f'Ħalluqa. Fejn Ħalluqa llum sar wieħed mill-iktar postijiet żbieħ fejn tara infrastruttura b'saħħitha ħafna, kultura tiffjorixxi u dan kollu mertu mhux biss tar-residenti manka ta' Kunsill Lokali b'saħħtu. U ċċelebrajna wkoll il-fatt li tnejn mill-persuni li jservu fuq il-Kunsill li huma s-Sindku X'Kembri u l-Minority Leader, it-tnejn għamlu iktar minn 20 sena servizz għal din il-lokalità. Dawn fil-fatt taw l-aħjar 20 sena ta' ħajjithom lill-pubbliku biex jagħtu servizz lil Ħalluqa. Daw l-20 sena setgħu utilizzaw mod ieħor, ġifieri setgħu għamlu xogħol ieħor privat. Imma flok għamlu hekk iddeċidew li jagħtu kontribut lil Ħalluqa. U naħseb li aħna għandna obbligu u dover nedilhom grazzi. U grazzi għednielhom għandhom ta' residenti kollha ta' Ħalluqa. Jien għalija jfisser ħafna u apprezzament kbir tal-ħidma kbira li wettaqt matul dawn l-aħħar 20 sena bħala sindku. Apprezzajt ħafna qatt ma kont nistenna minnaħa ta' sħabu, però peress li llum qegħdin niċċelebraw il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Kunsill Lokali kienet deċiżjoni għalija li ħa l-Kunsill li rrikonnaxxi il-ħidma li wettaq għal-ġid tal-komunità tagħna. Qed nirringrazzja anka lil sħabi kunsilliera kollha, anka tal-Partit Laburista għax votaw unanimament biex jinnieħu dal-ġieħ. Jiena ifimni napprezza għax jiena minn xkuniti kont inħobb il-Ħalluqa kif kien hemm fil-profila għamel 20 sena il-mużew u wara konna għamel ħafna maintenance anka fil-Knisja. U għadni involut fil-grupp tal-ġemal kbira, nifim li juwa, anka r-raħ li interessani ħafna jena. Dal-onur ħattu, naħseb, mux għax kien ħani, imma apprezzament għazmin li għamilt naħdem għar-raħ tagħna. Kontent, ovvjament, jew ferħan ħanejdu hekk ukolli missierna ta' dan il-ġieħ, ġieħ li wara li għam ektar minn 20 sena dedika ħajtu kol lejn ir-raħal ta' Ħalluqa u allura dal-apprezzament issa mill-Kunsill Lokali li ġi apprezzata u kol mill-ħidma tiegħu f'dan il-lokal. Jiena lej missier dejjem ħarist lej xempju ta' Ruġulija li minn għandu tgħallimt il-dedikazzjoni li wieħed għandu jagħti lejn ir-raħal u l-poplu tiegħu. Allura naħseb jiena nistajt l-lum jgħet fil-politika grazzi u koll għal-passi li stajt nimxie fuq missieri. Nisab gburi u koll li raħal t-walidi għawnek u koll tista' tgħid naħħa l-politika partiġana f'mument bħal daw ukoll irrikonoxxa s-sem ta' Viktor Caruana li huwa l-minority leader allura il-kunsillier minn naħa tal-Partit Nazzjonalista li ta' 25 sena wkoll servizz għal dan ir-raħal fejn allura tajna messaġġ ukoll bħala raħal li jekk inti tneħħi l-kulur politiku l-politika partiġana u jkun hemm iktar qagħda fl-aħħar mill-aħħar diħat ir-riżulta f'iktar ġid u iktar ħidma l-istess lokal. Naħseb dan huwa messaġġ li għandu jiġi mbagħad trażmess il-lokaltajiet oħra ħalli lokaltajiet oħra jimxu fuq dal-istess pass. Ċeklem, ċeklem karozzi minn ġodoro imserbin pur il-ħajja tagħna il-Maltin. Ċeklem, ċeklem karozzi minn ġodoro imserbin pur il-ħajja tagħna il-Maltin. Ċeklem, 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 ċeklem.